Il-Partit Nazzjonalista jinsab gbur li għall-ewwel darba nieda proposti dedikati speċifikament għall-Għawdex magħmula mill-Lawċin għall-Lawċin. Għall-ewwel darba fl-istorja ta' Għawdex, fl-istorja ta' pajjiżna, hawn partit politiku illi sejjer għal elezzjoni ġenerali bi programm elettorali miktub, infassal, maħsub mill-Lawċin għall-Lawċin. L-ewwel darba illi hawn programm elettorali għal Għawdex. Ħaġa illi lilna tamilna gburin ħafna. Din hija first oħra għall-Partit Nazzjonalista. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt li kien qed jindirizza lil-Lawċin f'Għajnsielem ftit ħin biss wara li ppreżenta programm elettorali ta' 100 proposta dwar Għawdex. Il-proposti ġew iffurmati wara l-Partit Nazzjonalista tella konvenzjoni ġenerali bl-isem ta' Idea Għawdex biex bekk kienu Lawċin stess li qasmu l-ħsibijiet u x-xewqat tagħhom. Dan għal-kontrarju tal-Partit Laburista li wara 4 snin fil-gvern skopra li Għawdex għadu jeżisti. Jagħmlu kongress biex jibdew jikkonsultaw mal-Lawċin fuq l-idejat u aħna ngħidulhom about time għaddew 4 snin u nofs. About time li tqumu mir-raqda. Issa tard wisq, issa too late. Mela. Simon Busuttil wieħed il-Gvern Nazzjonalista jkun differenti u mhux se jagħmel bħal Partit Laburista li ilu 4 snin u wieħed anke link permanenti bejn Malta u Għawdex. U huwa l-Partit Nazzjonalista illi l-ħolm tal-poplu Malti u Għawdxi kapaċi ibidlu f'realtà. Ejjew inbidlu din il-ħolma f'realtà. F'realtà. Ejjew inbidluha f'realtà. Fuq kollox il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel weda b'saħħitha u ċara, weda tant tal-qalb Lawċin hekk kif l-isptar ta' Għawdex li l-Partit Laburista bih lil privat jirritorna lura għand Lawċin mingħajr ħadd ma jitlef xogħlu. Kif il-Ministru ġdid tal-Għawdex jieħu il-ġurament tal-ħatra jiġi hawn Għawdex imma qabel ma jmur San Franġisk il-Ministeru jgħaddi l-isptar u jgħidilhom jien ġejtaw biex nieħu l-isptar tal-Lawċin lura u nagħtih lura lill-Lawċin. Jekk l-isptar tagħhom jerġa' isir tagħhom huma ser jibqgħu ħaddiema mal-gvern, m'għandhomx għalfejn jinkwetaw, ħalluhom xi beżżawkom. Fl-istess waqt il-Partit Nazzjonalista qed joffri garanzija li l-proġett tal-Iskola Medika ta' Bards jibqa' fis-seħħ u appoġġjat. Ma jistax jonqos li l-kap tal-Partit Nazzjonalista jitkellem ukoll dwar l-aħħar żvilupp fil-każ tal-korruzzjoni u t-tixħim minn Kiċ Kembri. L-istess ġurnata li mill-ġdid ippreżenta provi ċari dwar dan quddiem il-qorti. Ma setax ikeċċihom u la ma setax ikeċċihom sinjal li anki hu wkoll għandu l-paħam miblur, anki hu wkoll huwa kompliċi magħhom, anki hu wkoll huwa responsabbli daqshom.